Farman Ullah Kerer minn Pakistan li jidlu jaħdem fir-residenza San Vincenz de Paul għal dawn l-aħħar 4 snin, ribaħ il-premju ħaddiem tas-sena. Ullah huwa Kerer maħbub mill-pazjenti, mill-familjari tagħhom kif ukoll mill-ħaddiema għad-dedikazzjoni tiegħu fuq il-post tax-xogħol. Ir-rebbieħa intgħażlu minn bord immexxi mill-assistent direttur f'San Vincenz, Kerim Muscat, u membri oħra. Il-premju annwali fil-qasam tal-kura f'San Vincenz de Paul intrebaħ mill-infermiera Marija Karabot. Il-kap eżekuttiv tar-residenza Josien Kutajan irringrazzjat l-ħaddiema ta' San Vincenz għaliex mingħajr l-enerġija u l-entużjażmu tagħhom l-anzjani ma jkunux qed jgħixu l-kwalità tal-ħajja kif xieraq. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Anthony Agius De Celis qal li l-ħaddiema nominati dawk ippremjati u l-ħaddiema kollha ta' kull livell f'San Vincenz ma jmorrux ix-xogħol għal paga biss. Iżda x'verament għandhom passjoni biex jagħtu l-aqwa kura għall-anzjani f'din ir-residenza. Innota li dan il-gvern għax verament jimpurtaħ mill-anzjani, kompla jinvesti fir-residenza li llum tħaddem 1800 persuna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.